Imnedija l-konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali għal-ħiliet. Imsejsa fuq 8 punti kritiċi l-istrateġija għandha lan tħares lejn kif Malta tiżviluppa aħjar il-kapaċitajiet tan-nisa fid-dawl ta' ħtiġijiet li qed jinbidlu fis-suq tax-xogħol. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġew spjegati punti importanti oħra fosthom il-ħtieġa li jkompli t-tisħiħ tal-aċċess għat-tagħlim għal kulħadd u li jiġu indirizzati wkoll il-mentalitajiet li xi drabi iżommu persuni lura milli jinvestu fl-iżvilupp tagħhom. L-istrateġija tagħna fl-iżvilupp tal-ħiliet ma jaqafx mal-edukazzjoni obbligatorja, iżda jkompli permezz tal-edukazzjoni vokazzjonali terzjarja u tat-tagħlim għall-adulti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-lan tal-konsultazzjoni u li tissaħħaħ diskussjoni nazzjonali dwar il-ħiliet meħtieġa biex il-pajjiż jibqa' kompetittiv u innovattiv. Il-konsultazzjoni għandha ċar ħafna dik li bħala pajjiż permezz ta' enfasi fuq diskussjoni u anke fuq dik li hija l-edukazzjoni mhux biss fl-iskejjel tagħna m'edukazzjoni tul il-ħajja, nassiguraw li kull wieħed u waħda minna ikollu propju dak li huma l-ħiliet neċessarji, ħiliet li permezz tagħhom nkunu nistgħu nagħtu kontribut lill-pajjiż. Il-Ministru Grima spjega li minn din il-konsultazzjoni se jitfasslu 30 rakkomandazzjoni oħra favur it-titjib tal-ħiliet fil-pajjiż. L-istrateġija hija frott ta' proċess mifrux fuq sentejn immexxi mill-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet, kontribut minn stakeholders, rappreżentanti tal-industrija u msieħba soċjali. Iċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet Jeffrey Pulicin Orlando sostna li din l-istrateġija hija konformi ma' Viżjoni Malta 2050 u tfittex li tagħmel is-sistemi ta' tagħlim aktar relevanti, inklusivi u reattivi għall-bidla. Sostna li l-iżvilupp tal-ħiliet jibqa' kruċjali sabiex Malta tkompli ssaħħaħ il-kompetittività, l-innovazzjoni, il-produttività u l-benesseri soċjali tagħha. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sal-24 ta' Mejju.